Il-ħamis wara nofsinhar beda l-każ fil-qorti brabta ma' ċiklu ta' traffikar ta' persuni li nstab f'pajjiżna bi skopijiet ta' prostituzzjoni. Dan il-każ instama' quddiem il-Maġistrat Claire Staffraċ eżammit. Jidher li l-istorja kollha bdiet wara l-pulizija saru jafu b'każ ta' 4 tfajliet Kolombjani li ġew allegatament traffikati. U wara xhur ta' investigazzjonijiet instabu l-persuni implikati f'dan iċ-ċirklu kriminali. Malli nġabru l-provi kollha neċessarji ħareġ mandat ta' arrest kontra 11 persuna. U met jiġu akkużati li kienu l-moħ wara organizzazzjoni li tiġġenera ammont kbir ta' flus permezz ta' traffikar ta' persuni. Bl-istorja kollha tkun żvelata minn Net News jumejn ilu. Il-qorti qalet li hemm 4 xhied oħra, waħda minnhom tasal Malta ftit sigħat biss qabel bdiet is-seduta u li wieħed mill-akkużati kellu jmur għaliha mill-ajruport. L-akkużati preżenti fl-awla kienu Luke Farrugia ta' 36 sena, Clinton Mato ta' 36 sena, Denzel Farrugia ta' 19 sena, Kane Vassallo ta' 22 sena, Gordon Cassar ta' 44 sena, Dylan McKay ta' 30 sena, Luca Corito ta' 21 sena, Nikolaj Filmov ta' 37 sena u Alexandra Pokora ta' 32 sena. Huma wieġbu mhux ħati għall-akkużi. Il-persuni kollha ġew arrestati fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu f'diversi lokalitajiet madwar Malta. Il-prosekuzzjoni talbet sabiex tinħareġ ordni ta' qbitu friżar ta' assi u proprjetà tal-akkużati. Intalab ukoll protection order fil-konfront tal-allegat vittmi. Din it-talba ma ġietx kontestata u ntlaqet mill-qorti. Jekk l-akkużati jiksu dawn l-ordnijiet tal-qorti jistgħu jeħlu multa ta' 7,000 euro u 2 snin ħabs. L-avukati tal-akkużati talbu għal-ħelsin mill-arrest. Iżda l-prosekuturi oġġezzjonaw u qalu li hemm ċans li hemm organizzazzjonijiet oħra li l-pulizija forsi għadhom ma skoprewx. Il-qorti ċaħdet it-talbit kollha l-ħelsin mill-arrest u sostnit li x-xhieda kollha għandhom jitresqu fil-jiem li ġejjin.